Għal-ħabta tas-7 ta' filgħodu diġà kien hemm in-nies jistennew quddiem il-Palazz Presidenzjali l-Belt Valletta. Ħafna kienu dawk li ħasbulu kmieni biex ikunu minn tal-ewwel li jidħlu ħdejn it-tabut tal-Perit Dominku. Il-bibien tal-palazz fetħu eżatt fid-9 ta' filgħodu. Il-membri tal-pubbliku daħlu wieħed ħdeeh, kulħadd isellimlu bil-mod tiegħu. Evidenti kienu l-emozzjonijiet ta' bosta meta raw lil Perit Dominku Mintoff. Ġenerazzjonijiet diversi ta' nies li marru l-palazz isellmu lil Perit Mintoff. Ħafna kienu dawk li ħadulu r-ritratt tal-aħħar. Kju twil ta' nies dejjem iżid ta' persuni li ġew hekk il-Palazz Presidenzjali sabiex isellmu tal-aħħar lil Perit Dominku Mintoff. Għal uħud forsi din kienet l-ewwel u l-unika opportunità biex iltaqgħu daqshekk mill-viċin mal-Perit Mintoff. Tkellimna ma' wħud minn dawk preżenti dwar il-memorji tagħhom tal-Perit Mintoff. Għal-ġit li għamil, u l-onesta li kellu. Għaw minn jgħid monumenti hekk. F'kull dar għaw monumenti għaw, ċindin sallaw minn zaffariet saħħas kollox. Kull manna l-ħaddima mill-unnaw. Ma tistax ma tiġix hawnhekk u sellem dak il-bniedem li tant għamel biex lilna għamilna nazzjon. Jiena dan kien bniedem uniku, qatt ma jkun hawn ieħor bħalu, jien raġel pensjonanti l-lum u l-pensjonanti nafa lilu. U jiena nħobbu daqs li kieku mitli missieri. Mista jkun hawn ieħor bħalu. Kollox u għamel. Li jena neċ il-Kanada u ġejt l-aħħar rispett nagħti lil Mintoff il-komplimenti u l-bambini tiegħi ġenna. Il-ġid li għamelu, il-ġid dejjem għamel ġid dejjem kien ħabriki, kull fejn jkun, qatt ma smir il-ħadd, dejjem laqal kulħadd. Xtaqt naraha l-aħħar darba, għalkemm ma tantx ilħaqtu fl-aqwa tiegħu imma dejjem segwejtu u xtaqt intih l-aħħar tislima. Daw kollha li bdew jislu jsellmu lil Perit u wara ffirmaw ukoll il-ktieb tal-kondoljanzi. Tul il-jum tal-ġimgħa l-katavru tal-Perit Mintoff tħalla espost tal-pubbliku mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar u reġa' kien espost mill-4 sas-7 ta' filgħaxija. Is-sibt il-katavru tal-Perit Mintoff se jitħalla espost tal-qima tal-pubbliku mis-7:30 sa' 9:30 ta' filgħodu biex imbagħad fl-10:15 ta' filgħodu mill-Palazz tal-President jitlaq il-korteo bit-tebut għall-Konkatedral ta' San Ġwan biex isirlu il-funeral statali.